ħanibdew mill-kelma Caritas diġa semmejti hija tfisser bil-Latin hija mħabba love in action. Tajjeb hija jaqda fiħdan il-Knisja Kattolika hija wkoll organizzazzjoni internazzjonali, jiġifieri viċin ħafna fil-Knisja Kattolika, jiġifieri hija arm soċjali, waħda mill-arms soċjali qiegħda f'162 countries fid-dinja. Ovvjament kif tiġi espressa fil-pajjiż partikolari ivarja. Hemm pajjiżi fl-Ewropa pereżempju li Caritas iffukata fli tiġbor fondi biss għal proġetti fil-pajjiżi foqra. Hemm pajjiżi fejn Caritas hija involuta pereżempju fil-relief jew l-emergency aid. Fil-fatt Caritas Malta għandna biċċa element minnha. Hemm Caritas fejn timxi skont il-bżonn soċjali tas-soċjetà li tkun fiha. F'Malta ilha 55 years, ġifieri kienet twaqfet mill-dioċesi, mbagħad hija affiljata ma' Caritas Ewropa u Caritas Internazzjonalis. Forsi f'Malta Caritas hija magħrufa ħafna l-ħidma fil-qasam tal-riabilitazzjoni mid-droga. Jiġifieri għax da kien beda kien hemm Dun Fortunato Mizzi fil-77 għamel ftit snin kienet jorganizza ftit il-ħidma soċjali u mbagħad daħal Monsignor Victor Grek. Sorry, fil-77 jidher li Monsignor Victor Grek. Għal ħafna nies u għakona forsi ġenerazzjoni żgħira ikunu tilfu ftit il-connection, imma l-Monsignor għamel 37 years imexxi din il-ħidma u meta kien beda, ġifieri kien beda jaħdem ma' nies foqra anka fil-belt u wkoll beda jara r-realtà ta' droga fl-80s. Fil-fatt kienu kritikaw ħafna dak iż-żmien għax joqgħod isemmi droga, ma kien hemm anka grupp ta' żgħażagħ dak iż-żmien kemm l-eroina. Kien profetiku kienet jara li ġejja wave ta' problemi kbar li kienu talbuh l-għajnuna u kien beda jissettja daw is-servizzi daw il-komunitajiet terapeutiċi. Forsi l-iktar wieħed famuż huwa l-programm ta' San Blas ġewwa Żebbuġ. Tajjeb, jiġifieri. Walter McAuliffe kellu songu San Blas familjari minn biex waħda. San Blas, ovvjament Malta hemm il-bajja ta' San Blas ukoll. Le, ma mhux fuq hekk, le, kienet fuq xi ħadd qed jipprova jirkupra mid-droga. Yes, jiġifieri San Blas ilu miftuħ minn 1989. Mien xejn vera song sabiħ. Ekku. Tismaħħa jew le. Mbagħad noqgħod nisma' lex naħseb nistgħu nagħmlu l-link. Tisma' mbagħad nisma' naqra u laqas ċert jekk smajta jiena, ġifieri thank you li tajli. Mien xejn ikun qed jitkellem fuq id-droga. Ikun jitkellem fuq l-eroina. Ġifieri mela għandek ħidma kbira għaddejja fil-qasam ta' droga. Tajjeb, ġifieri għandna ċentru għall-adulti, għall-irġiel, għan-nisa, għan-nies li ġejjin mill-ħabs. Ukoll sente ilu anke b'kollaborazzjoni mal-gvern ftaħna ċentru state of the art, naħseb world class għall-adolescenti bi problemi ta' droga. Dak tal-ibwar, ġifieri jiena dort għamilt sente il-Kanada, dort ħafna servizzi. X'għamlu state of the art? State of the art naħseb anka adottajna numru ta' approaches terapeutiċi, ġifieri wieħed minnhom huwa 7 challenges kien żviluppa l-Amerika. U liħor bbażat fuq attachment u regulation. L-ambjent fiżiku huwa sabiħ ħafna. L-ambjent fiżiku għax inti fejn tkun qed toqgħod li tik dinjità kbira hija parti mill. Jiena render biss kontrajt, dawk huma r-ritratti tal-ibwar. Eżatt, dawk huwa kif illum. Jiġifieri l-ambjent fiżiku huwa importanti wkoll. Min joqgħod ġewwa tal-ibwar? Hemmhekk hemm residenti, ġifieri bħalissa għandna 7 residenti. L-average age 15-16. Ovvjament daċ-ċentru jagħti wkoll għajnuna fil-komunità, ġifieri għandna wkoll xi 50 adolescenti ieħor il-familja tiegħu li jkunu qed jiġu għal sessions one-to-one jew gruppi jew jiġu għal gruppi fil-għaxija jew l-attivitajiet u support il-familji tagħhom. Sewa. Però huwa world class, jiġifieri wiċċ minn quddiem ngħidha. Tella l-video waqt li qed jispjega. Eżatt, proset. Barra l-ambjent fiżiku, ovvjament
hija l-terapija li tiġi provduta l-istaff bħal dejjem bħal l-istaff kollu tal-Caritas b'ħafna Ma mħabba. ir-residenti għalfej ikunu qegħdin hemmhekk qed ifittxu lajnuna. Ġeneralment ikunu hemm jekk inti ta' 15 jew ta' 16 għandek bżonn tinqala mill-ambjent tiegħek għal ċertu tul anka l-sena għax ikun hemm problemi serjissimi. Però thank God għaw dan il-post jiena meta ġejt mill-Kanada fit-2004 u anka qabel ġifiri kienu hemm dawn l-adolescenti bi problemi soċjali kbar li forsi jibdew jisru difrejhom mal-liġi. Għal xi raġuni l-familji tagħhom tilfu l-kontroll jew m'għandhomx familja. Qed daħlu diġà fid-droga pjuttost b'ċertu saħħa. U daw kienu jispiċċaw jew mbagħad eventually meta jkollhom 14 jiġu mresqa xieġu beyond the criminal age għaw li jistaw jitresqu jinżammu l-ħabs, jew jiġu recoverati Mount Carmel li mhumiex l-ambjenti tajbin għal-jom u kien hemm gap kbira fis-servizzi. Dawn huwa xorta żgħażagħ li għandhom problema ta' dipendenza u abbuż ta' droga, però magħhom ikun hemm ħafna affarijiet oħra. U kemm għad li hemm residenti? Bħalissa hemm 7, ġifieri. Inħoss li għandkom bżonn ħafna iktar minn dawn jien. Issa jien naħseb kull min għandu bżonn konna qed nirnexxinna naqduh għax inti għal-residential u ħafna tiġrilhom ħafna li daħlu dejqu jew qabżu l-lajn mod ikraħu kellhom jiefu għal xi żmien jew jitwaqfu maġġoranza tagħhom jerġgħu jiġu u mbagħad jiġu b'motivation ġdida. Però hemm realtà li wkoll hemm referrals li jiġu mis-sistema tal-ġudizzjarji u anka jista' jkun missew ma' ħabs anka mis-saħħa mentali. Ovvjament hemm min jiġi għax jagħmel jitlobu ġifieri, kellna ġaħat li batilna fuq Facebook għandi bżonn lajnuna. Ġifieri għandek numru minnhom li jiġu wkoll diġà kellhom element fejn is-soċjetà għaltilhom stop għax missew mal-ħabs jew missew ma' Mount Carmel, imma għandhom option huwa xorta volontarju. Ġifieri imma għandhom option fejn morru li huwa post li jilqaħħom b'ħafna mħabba li jifhimhom li għandhom post fejn jesprimu l-uġigħ tagħhom mod san u jaħdmu fuqhom infushom. Però hija realtà li dik l-età għandek ħafna referrals li jkunu mandated li isma' għandek option jew tmur ħabs jew tmur programm. Jew isma' jekk inti tagħmel dal-programm aħna nistgħu nirrilaxxawk. X'inhu l-proċess tal-programm? La darba jiena pereżempju dħalt hemmhekk bħala residenti. Jiġifieri l-ewwel hemm assessment, hemm evaluation biex bniedem jista' jkun morna narawh pereżempju anka l-juvenile prison li għandna, il-kors nispjegawlu jkollhom ħafna mistoqsijiet x'inhu dal-imbierek programm u x'inhuma r-regoli u x'ikunu qed jagħmlu. Għax ovvjament ma tistax iġġiel bniedem jagħmlu l-programm, jekk inti bniedem battu mit-triq il-maġistrat qalu trid tmur hemm bil-fors u da ma jridx ikun hemm. Ġieli spiċċa jweġġel lil nifsu jweġġel lil oħrajn u mhux healthy. It's not a secure unit, jiġifieri inti ma tinqafilx under lock and key ġo dal-post. Jiġifieri jekk bniedem irid jitlaq, ġort għandu l-libertà li jitlaq, però jekk pereżempju dana misma' l-ħabs u morna qed naraw qed nispjegawlu jgħidilni iva jiena nixtieq niġi nitkellmu mal-maġistrat u jgħid isma' jtih il-prison leave jew jtih il-bail biex jiġi għandna. U mbagħad hemmhekk isir hemmhekk hemm struttura fil-ġurnata, timetable ta' kif jimxi jibda bl-isports u mbagħad il-breakfast u mbagħad ikun hemm l-iskola. Ma l-iskola hija adattata ġifieri hemm agribusiness, media, adventure sports, hospitality, ġifieri ħafna mill-iskola hija applikata. Ġifieri hemm il-ġonna, hemm l-eliqi, hemm għandna media lab sabiħ ħafna. Ġifieri nofsinhar ta' filgħodu ovvjament speċjalment jekk ikunu fl-età tal-iskola jkollhom l-iskola, u mbagħad jippreparaw l-ikel, jieklu flimkien, ikollhom gruppi terapeutiċi. Ikun hemm li jkollhom impjieg? One-to-one fl-aħħar fażijiet. Speċjalment jkollna min jagħlaq l-18 pereżempju meta jasal biex joħroġ, u mbagħad ngħinuhom ukoll biex isibu xogħol. Il-demografika hija sa 18-il sena? Ġeneralment qed nitkellmu bej isu 14 to 18. Average age is 16, isu, ġifieri dawn qabel kienu jispiċċaw fil-programmi mal-adulti, l-average age tal-programmi tal-adulti tiela, nistgħu nitkellmu fuq iktar tard ukoll,
ma kienu jiffitjaw. Ġifieri daw il-programmi tal-adulti għandhom ħafna iktar ċertu regoli, ċertu strettezza u daw jibdew jiksruhom left, right and center, jispiċċaw jitkeċċew, ma kienx jiffitja, jiltaqgħu ma' nies li hum ikbar minnhom li ħajruhom xi kultant forsi flok jgħinuhom ħajruhom jiġdew jkunu interessati għax għadha tibda il-ħajja tagħhom tal-addiction, ġifieri għalhekk kellhem bżonn programm speċjalizzat. Hemm gruppi ta' terapija, gruppi ta' terapija individwali, gruppi għall-familja, family therapy. Ovvjament l-sports u l-extracurricular huwa parti, ġifieri jiena jiġi f'moħħi żagħżugħ pereżempju li beda jieħu il-papri u rada l-fellus jitwielet hawn minn ġol bajda fimt l-eċitament li kellu liħor li qed jieħu ħsieb dil-roqa pjanti basal jew patata qed jieħu ħsiebhom qed jarhom jikbru. Hemm ħafna training dal-adventure therapy, ġifieri milux għamlu you-may camping, ħadu l-backpacks, telqu bil-mixi, u kampjaw, ħadu ħsieb l-ikel, ġifieri off the grid. Tajjeb, jumej ma ħaslux naħseb. Imma qed iduqu fimt hemm iġġieri fil-ħodu jew l-sports fil-ħodu, qed iduqu lifestyle. U l-lan x'inhu anzi ħansaqsik il-programm kemm idum? Dan huwa sena. Sena, ġifieri jekk jiena dħalt illum għandi sena nipparteċipa f'dan il-programm. Eżattament. Tul dan is-sena l-għanijiet tagħkom bħala Caritas mar-resident x'inhuma? Ara, vis-à-vis is-sustanza, wieħed l-ewwel jifhem x'inhi r-rol tas-sustanza fil-ħajja tiegħu. Tajjeb, ġifieri anke da 7 Challenges program hekk jibda. Let's have a very honest conversation x'inhuma l-vantaġġi ta' din is-sustanza f'ħajtek u x'inhuma l-iżvantaġġi. U jekk intix lest tagħmel għażla li tgħix mingħajrhom jew le. Tajjeb, ġifieri fl-adolescenta li jkollhom il-power u l-kontroll fil-ħajja tagħhom huwa vera importanti, ġifieri aħna nakkumpanjaw f'dal proċess. Il-valur tagħna hija li ngħixu l-ħajja mingħajr id-droga. Tajjeb, ġifieri dak huwa l-position tagħna, però din mhux imposta. Din hija ikollna konverzazzjoni ma' daż-żgħażagħ biex jagħmlu eventually l-għażliet tagħhom. Kien hemm min qal nisma' jien ħanieqaf għax jiena nħobba wisq id-droga bil-konsegwenzi kollha li għandha f'ħajti jien mhux lest ngħix mingħajrha. Kif tipproċessa inti ħaġa bħal dik? Tifhimha? Ġifieri ovvjament ikun hemm mix ta' uġieħ għax inti tara l-potenzjal tal-persuna tidbil quddiem għajnejk. Di għaddu minna l-ġenituri fejn jkun hemm ġenituri. Li tara li ibnek qed jagħmel dawn l-għażliet li qed ikissruh hija pjaga kbira. Però hemm rispett assolut għall-libertà tal-persuna. Aħna xogħolna nagħmlu għax inti hemm valur kbir, għax il-Caritas hija mibnija fuq dal-prinċipju ta' dinjità u solidarjetà. Ma ħalli għax aħna naraw valur kbir fil-persuna, xogħolna huwa li nagħtu the best. Mela tlaqna?